Pajjiżna fis-26 ta' Marzu għandu għażla bejn jekk irid gvern li l-passat tiegħu qiegħed jifnieh jew gvern ġdid nazzjonalista li għandu viżjoni li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja, li jtejjeb is-sitwazzjoni ta' trasport, li jsaħħaħ il-ħaddiema u joħloq setturi ġodda fil-waqt li jħares il-pajsaġġ Malti. Hekk qal id-deputat u kandidat nazzjonalista Ryan Kallus waqt konferenza organizzata mill-Awtorità tax-Xandir bit-tema Miegħek għal Malta. Mistoqsi dwar it-tram, Ryan Kallus wieġeb li b'differenza tal-Labor, il-Partit Nazzjonalista se jkun jagħti wettaq trasport alternattiv, nadif u modern li se jiswa anqas iżda effiċjenti ferm aktar. U b'dil proposta tagħna li nistgħu nwettquha f'5 snin, mhux f'20 sena, ser tiswina nofs il-flus meta kkumparat mal-metro, illum il-ġurnata nirrealizzaw li kemm l-aspett kummerċjali, kemm l-aspett ta' għaġla li għandna bżonn nilħqu biex nindirizzaw dil problema. Nerġa' ngħidlek, l-unika għażla li għandna llum mhijiex metro jew trackless tram, għax il-metro sfaxxat baħ. Il-Labor abbanduna. M'għadniex nisimgħu biha rajna bistinda kbira, il-Belt Valletta, bdew jaslu turisti il-belt in-nies ħasbu li ħajinżlu fil-metro. Dik hija l-verità. L-unika għażla li għandna llum bejn żewġ partiti hija waħda li hija it-trackless tram. Tul il-konferenza tal-aħbarijiet Ryan Kallus elenka wkoll il-proposti tal-Partit Nazzjonalista, inkluż ir-rabta li titneħħa it-taxxa tas-suċċessjoni. Programm elettorali tagħna fih sensiela ta' proposti illi jgħinu lil kulħadd. Pereżempju, ser inneħħu t-taxxa tas-suċċessjoni. Ħafna nies jgħiduna xi ġifieri meta jkollok xi ħadd mewt fil-familja f'mument l-aktar kritiku insib il-lit ibsa tal-gvern li toħod li parti mill-suċċessjoni tiegħi. Ser inneħħu wkoll, ħaniġalija, ser inneħħu wkoll it-taxxa fuq it-trasferiment tal-wirt u isma' oħra meta jkun hemm trasferiment ta' kumpaniji ta' isma illi jkunu mill-missier għal ġenituri. Meta niġu wkoll għat-taxxa ta' trasferimenti oħrajn, dik ukoll ser inkunu din inneħħu dik it-taxxa fi trasferimenti basta il-kumpaniji ikunu compliant mal-kriterji tal-ESG. Mistoqsi dwar il-kriżi tal-Ukrajna u kif il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jindirizza reperkussjonijiet l-gwerra fil-vant tal-Ewropa qed iġġib. Ryan Kallus qal il-Partit Nazzjonalista bil-programm tiegħu jagħti ħares il-qudiem b'konvinzjoni dan apparti li jinħolqu setturi ġodda u li jintraddu lura l-eluf li nsterqu mill-kontijiet ta' dawl. Aħna ma niddependux biex nġibu l-flus mill-oligarki Russi, aħna niddependu f'dawn is-setturi mill-kapaċità umana tagħna. Għalhekk ser noħolqu 10 setturi ġodda u ser ikun possibbli wkoll bl-għaqal ta' gvern nazzjonalista illi jagħmel tajjeb għal dawn iż-żidiet, il-weda tagħna illi ma nżidux il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma, anzi jekk xejn, waħda minn wedit oħrajn hija illi nagħtu lura dak li nsteraq għalhekk fil-kontijiet tad-dawl u tal-ilma illi inti ħallast. Ryan Kallus tenna li l-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni li toħloq kwalità ta' ħajja aħjar fil-waqt li tiżdied ukoll il-paga minima u tiddaħħal il-living wage.